mis-sema sejjaħli mulejja biex niġi għandek ħanejxu flimkien. Isbaħ mill-għana taqnipen fil-ħodu. Isbaħ mill-ħna ferriħa ta' tfal. Leħnek mis-sema sejjaħli mulejja biex niġi għandek ħanejxu flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Tislima fid-dar ta' Marija lilkom li qegħdin hawnhekk preżenti f'dan is-santwarju u tislima mill-qalb lilkom illi mill-qrib mill-bogħod fart welidna u lilin minn xtutna, partikolarment l-emigranti tagħna qegħdin issegwu din il-qudiesa. Alla tagħna mhux Alla tal-mejtin iżda tal-ħajjin. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-qudiesa għal Giuseppi, Ġolina, Edmond u Pauline, il-mejtin tal-familja Buġejja. Ħuti ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem blemi, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu bl-interċessjoni tal-martri San Marċellinu u San Pietru. U Alla inti turina mħabtek, tħarisna għal-merti tax-xhieda glorjuża li tawk il-martri San Marċellinu u San Pietru. Għamel li aħna nimxu fuq l-eżempji li tawna u nħossu l-għajnuna tat-talb tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eluq tat-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu. Eżiż, stennew bħerqa kbira il-miġja tal-jum ta' Alla u minħabba f'dan il-jum li jismewwiet jinħarqu u jinaħallu u l-elementi tad-dinja jinqerdu bin-nar, imma aħna skont il-weda tiegħu nistennew smewwiet ġodda u ġdida li fihom tagħmar il-ġustizzja. Għalhekk ħuti eżiż, waqt li nistennew dan kollu, qisu li ssibkom fi slim bla teba u bla dnub. Is-sabar li beħ il-mulej joħodna isuh bħala is-salvazzjoni tagħna. Intom mela ħuti eżiż la darba tafu dan, qassu sewwa li ma tisfawx maħkuma mill-iżbalji ta' dawn in-nies bla rażan u taqgħu nejn tinsabu fis-sod, ikbru fil-grazzja u fl-għarfien ta' Sidna u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, lilu glorja issa u għal dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjalum ngħidu flimkien, mulej inta għalina kien minn nisel għal nisel. Inna kien nisel nisel. Qabel ma twildu l-muntanji, qabel ma tnislu l-art u d-dinja, minn dejjem ta' dejjem int Alla. Mulej inta għalina kien minn nisel għal nisel. Int traġġa il-bnedmin lejn it-trab u tajdilhom, erġgħu lura intom bnedmin, 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl.
mulej int għalina kien minn nisel għal nisel. Żmien ħajjitna u b'kollox 70 sena, li żjed 80 jekk inkunu b'saħħitna, u l-biċċa l-kbira taħbit u niket malar jgħaddu u aħna mmorru magħhom. Mulej int għalina kien minn nisel għal nisel. Imlina kmini bit-tiba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħajjider emilek quddiem il-qaddej tiegħek u l-kober tiegħek quddiem ulidhom. Mulej int għalina kien minn nisel għal nisel. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-Missier tal-Glorja, idawlilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien bagħtu għand Ġesu xi Fariżej u Erodjani biex jippruvaw jonsbuh f'xi kelma. Ġew qalulu, Mallem, aħna nafu li int raġel tħobb is-sewwa u li ma tħabbel rasek b'ħadd, għax int lejn wiċċ ħadd ma tħares, imma triq ta' Alla tallimha kif tassew hi. Sewwa jew le li wieħed iħallas it-taxxi lil ċesri, għandna jew m'għandniex inħallsuha. Immu intebaħ bil-wiċċ bieħor tagħhom u qalilhom għaliex qegħdin timpxuni. Newluli dinar ħanarah. Newlulu dinar u staqsihom ta' minu dal-wiċċ u ta' min dil-kidba. Qalulu ta' Ċesari. Qalilhom imbagħad Ġesu, għatu lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari, għatu lil Alla dak li hu ta' Alla. U ħafna staġbu bih. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Waqt li qegħdin nistennew bil-ħerqa il-jum tal-miġja kif qalilna llum San Pietru Apostlu fit-tieni ittra li jagħtina, il-Knisja qed tħejjina biex niċċelebraw is-solennità tal-Ewkaristija, il-festa ta' Corpus Domini, il-ġisem u d-demm għażiż tal-mulej. U jgħidilna kollox għad jinħaraq u jispiċċa. M'hawn xejn li materja li m'għandix bidu u mhix se jkollha tmiem. Imma mbagħad aħna nistennew smewiet ġodda u art ġdida. Smewiet ġodda u art ġdida. Waqt li qed nistennew dan kollu, ħansibu l-qawwa mill-Ewkaristija, il-qawwa mill-kelma talla biex meta jiġi isibna f'postna. U jgħidilna San Pietru xi fisser x'in jiġi meta jiġi għalkemm jien ma nafx l-jum u laqqas is-sija li jsibni f'posti. Ejwa, isibni fis-sliem u paċi miegħu, jiġifieri bla dnub. Ħajkollna s-sabar li bih il-mulej lilna jieħu paċenzja bina sa ma jasal il-jum tas-salvazzjoni. U mbagħad jgħidilna tinfixlux mill-jum ta' twelid sal-jum ta' twelid tas-sema, il-jum tal-mewt tagħna, tinfixlux. Jgħidilna la darba tafu dan, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Inti ġejt, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja, sa ma terġa' tiġi qed nsibu l-kelma li tenna l-kelma tiegħek u l-Ewkaristija. Jgħidilna għassu sewwa. Xi tfisser tgħassa sewwa? Iftaħ għajnejk,
li ma tisfawx maħkuma mill-iżbalji ta' dawk in-nies bla rażan. Oqogħdu attenti minn dawn in-nies. Ikbru fil-grazzja u fl-għarfien ta' Sidna Ġesu għax hu se jsalvana. Kemm hu kliem sabiħ. Meta nħarsu lejn il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu naraw din it-tama. Il-Madonna li jimdawra bl-anġli imma n-naħa t'isfel hemm il-qabar vojt, kważi qed tgħidilna jiena dħalt fi smewit ġodda u għar ġdida. Jiena li ħallejt il-qabar vojt inaqqat ma' Kristu biex intom ukoll tħarsu lejja l-ikona tal-Knisja u ma taqtux qalbkom biex tikkumbattu dnub, tirbħu x-xitan, tikkumbattu l-ħażin sa ma tidħlu fil-glorja tas-sema. Għat-talb ta' San Pietru u San Marċellinu, dawn iż-żewġ martri fil-bidu tal-Knisja, ejjew issa nresqu it-talb u l-intenzjonijiet tagħna. Għal Papa Ljun, talba partikolari għall-isqof tagħna Anton, nitolbu għan-nies li jaħdmu f'dan is-santwarju ma partikolarment għas-saċerdoti, is-sorijiet, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, ir-reliġjużi li jiġu hawnhekk flimkien mas-saċerdoti għall-qrar. Nitolbu kollha għall-pellegrini li se jiġu llum. Tant nies uħud jemmnu oħra ma jemmnux, imma biex fil-Madonna isibu il-fejqan u s-serħan nitolbu. Għat-talb ta' San Marċellino u San Pietru martri, għat il-paċi l-qlub lid-dinja u lill-familji tagħna nitolbu. Smana. Il-mejtin tagħna, il-mejtin tal-familja Buġejja, il-mejtin abbandonati l-erwieħ tas-saċerdoti għatihom mistrieħ għal dejjem fil-ġenna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet nagħmlu t-talba tagħna. Niftakar f'dak il-missier li qalilna biex nitolbu għalih. Saret l-operazzjoni biex il-kimoterapija tkompletejn dawk li għandhom mart terminali. Għal dik it-tarbija għal waħda 2 li għandna Għawdex u Mater Dei fl-isptarijiet, għal dawk li jixtiequ jkollhom wilt u dawk li qed iroddu ħajr għax illum anniversarju ta' żwieġ għandhom il-birthday, għal dawk li għandhom l-anniversarju tal-ordinazzjoni saċerdotali, dawk li ma qalowx il-grazzja u dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Direk dal-ħobs missir ħanin, mir-qamli bih tajixna, il-ħobs jaqat il-bnedmin, ma jibnek Kristu Sidna. Birek ukoll missir għaddis, dal-karċiri salvana, ħajsir għalina dem aziz, ta' Kristu fedej tagħna. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla, il-missier li jista' kollox. Dejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għat-talb tal-martri San Marċellinu u San Pietru
nitolbuk ilqa l-offerta li aħna qegħdin nagħmlulek. U għamel li nħossu l-għajnuna tat-talb tagħhom għalina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfo qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn Niżuħaj il-mulej. l-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna. Dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex il-martri San Marċellin u San Pietru ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek sewwa sew fejn mid-dajjef, is-saħħaħ il-minu nieqes mill-ħila ħajkun jixed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis, qaddis. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet, imbierek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sar jingħataw minn rajħi bati ħal-ħobs radd il-ħajr. Qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabbru il-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu biex l-Ispirtu Santu jgħaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Leon, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giuseppi, Giolina, Edmond, Pauline, il-mejtin tal-familja Buġejja. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebr tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Appostli, San George Preka, San Pietru u San Marċellin Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu nagħmlu l-qalb intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Affrinna dnubietna bħalma naffru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-dejn. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Inkunu ħilsa dejjem midnub u marsa minn kull xorta tankwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li intrid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Lej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Sant untajt il-ħajja lid-dinja. Dal-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtiti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilni l-kmandamenti tiegħek ħallina qatt minn fejn minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jien dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jaħarisna l-ħajja ta' dejjem. O Ġesu la titlaqnix, naf li jien ma jistħoqlix, illi tiġi għandi inti l-lum, iżda kelma ruħi u tqum, li leka jiena les biex niċċevik, un servik fiskit u l-ġabra. Omu lejdan jien irrid, illi nex kif inti trid. Ħobsa sema li kol jien kullum, biex bil-grazzja nikber ta' kuljum. Taġbijat jiena nilma ħirek stir, natik ġi fiskit u l-ġabra. Inkomplu n-novena bitħejja għal-korpus, ikun infaħħar kull moment Alla tiegħi fis-sagrament,
għal dejjem ikun irringrazzjat Ġesu tiegħi sagramentat. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Hemm jibqa' dejjem ta' dejjem. Għall-imqazza ta' Ġesu jiena nafda fik, nitolbu. Mulej inti wettaqtna ħobża waħda, iżżommna b'tama waħda, qawwina bil-grazzja tiegħek biex flimkien ma' San Pietru u San Marċellin inqumu magħhom għal ħajja fil-glorja. Bi Kristu Sidna. Amen. Għada jekk is-Sinjur Alla jrid inkomplu l-erbat, l-ewwel qudiesa tkun fil-5 imma s-santwarju jiftaħ fl-4:30 ta' filgħodu. Mbagħad il-ġurnata kollha tkun pellegrinaġġ wieħed. Ġibula ħafna qlub lil Madonna. Il-Madonna tkompli tistennina biex teħodna għand Ġesu. Fil-11:15 ikun hawn qudiesa bl-Ingliż u mbagħad fil-għaxija wara l-qudiesa tal-5 fis-6:15 nibdew ir-Rużarju għall-Paċi. Ir-Rużarju għall-Paċi hawnhekk idum 3/4, l-aħħar biċċa tkun bil-barka ta' Ġesu Ewkaristija. Jiġifieri Ġesu jinżel u jbierek il-morda u jbierek lilna, morda fir-ruħ u fil-ġisem. Ukoll imbagħad żewġ saċerdoti jaħwa, anzi żewġ arċiprieti, wieħed l-Arċipriet ta' San Natu, l-ieħor l-Arċipriet ta' San Ġorġ imexxu l-quddiesa u l-prietka tas-6:30 ta' flaxija. L-aħħar qudiesa tkun dik ta' 8 u mbagħad ibatu ħafna żgħażagħ għax sal-10 ta' bil-lejl jibdew ġejjin individwalment jew gruppi ta' żgħażagħ. Ħeġġu iż-żgħażagħ u kull min jiġi jista' jkun ġibu ċkejknin magħkom, il-familji bit-tfal iż-żgħar anke t-trabi f'riġlejn il-Madonna. Il-ħamis il-quddiesa tas-6 ma tkunx fil-Knisja, il-quddiesa tas-6:30 fl-għaxija tkun fil-pjazza. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Slim għalik Marija, grazzja l-Mija, il-mulej miegħek, il-kibbi fost il-nisa, u l-birek il-frott Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajl l-Alla. Infaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nagħnula l-isbaħanja bil-ferda qlub safin. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawli